Il-Gvern laqa' sensiela ta' rakkomandazzjonijiet ewlenin li għamlet il-Kummissjoni Ewropea f'rapport dwar l-iskemi ta' ċittadinanza u ta' residenza b'investiment fl-Unjoni Ewropea offruti minn 20 stat Ewropew. Fir-rapport tagħha, il-Kummissjoni Ewropea irrikonoxxiet li d-deċiżjoni biex jiġu naturalizzati ċ-ċittadini hija dritt sovran ta' kull stat membru. Mir-rapport joħroġ ukoll li Malta tispikka bħala dik li għandha programm b'saħħtu. Il-Gvern innota bi pjaċir li l-Kummissjoni tirrikonoxxi l-benefiċċji ekonomiċi tal-industrija, settur li stqarr li ġġenera bost opportunitajiet ta' impjieg madwar l-Unjoni Ewropea u d-dinja kollha. Il-Gvern sejjaħ bħala pass fid-direzzjoni tajba biex ikun hemm standards ogħla u aktar regolamentazzjoni fl-industrija madwar l-Unjoni Ewropea. Għalli Malta kienet fuq quddiem biex tippromovi b'mod kontinwu kollaborazzjoni akbar bejn il-pajjiżi hekk kif rakkomandat. Mill-banda l-oħra l-Gvern qal li ma jaqbilx mad-dikjarazzjoni tar-rapport li ċ-ċittadinanza b'investiment tingħata b'kundizzjonijiet inqas stretti. Wera tħassib ukoll dwar il-preżenza fiżika u qal li Malta waħda mill-ftit ġurisdizzjonijiet fejn il-preżenza fiżika hija obbligatorja. Sostna li Malta tadotta wieħed mill-aktar proċessi stretti ta' verifika tant li huwa meqjus bħala l-aqwa wieħed fl-industrija. Qal li Malta taqbel u tappoġġja t-talba tar-rapport għal proċess uniformi bejn il-pajjiżi kollha u li lesta żżomm moħħha miftuħ biex tkompli ttejjeb dawn il-proċessi ta' verifika. Qal li Malta mhux biss ikkooperat fit-tfassil tar-rapport tal-Kummissjoni, iżda daħlet ukoll għal numru ta' impenji biex tkompli tnaqqas ir-riski. Innota li Malta waħda mill-ftit pajjiżi Ewropej li tippubblika l-ismijiet tal-individwi li jiksbu ċ-ċittadinanza u l-kontrolli tal-applikanti huma pubbliċi wkoll. Il-Gvern saħaq li Malta diġà tat widen għal ħafna mill-kritika indirizzata lejn dan is-settur u ħadet l-inizjattiva minn jedda biex iddaħħal miżuri maħsuba biex jindirizzaw il-lakuni msemmija fir-rapport. Il-Gvern fakkar li f'dawn l-4 snin il-programm iġġenera dħul ta' aktar minn 700 miljun euro li 70% minnhom qed jiġu investiti mill-ġdid fi proġetti infrastrutturali u soċjali għal benefiċċju tal-ġenerazzjonijiet preżenti u dawk futuri. Malta tilqa l-impenn tal-Unjoni li tibqa' tosserva lil dan is-settur mill-qrib u se tappoġġja kull azzjoni li ssaħħaħ l-integrità tal-industrija. Intant b'reazzjoni għal stqarrija tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista qal li l-Kummissjoni Ewropea ħallit lil Partit Nazzjonalista iżolat. Dan għax minkejja diversi suġġerimenti li saru mill-Kummissjoni Ewropea, l-Istituzzjoni Ewropea mkien ma għamlet bħal Adrian Delija u qalet li programmi simili m'għandhomx jeżistu. Il-Partit Nazzjonalista ta' Adrian Delija jrid jirreġġa l-arloġġ lura billi jimmina programm li qed ikun ta' benefiċċju ekonomiku għal pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.